Żewġ tirġiel Libjan ta' 30 sena u Ungeris ta' 27 sena baqgħu jinżammu arrestati wara li tressqu l-qorti akkużati fost l-oħrajn b'attentat ta' qtil fuq żewġ tirġiel. L-akkużati wieġbu mhux ħatja u ma saret l-ebda talba għal ħelsien mill-arrest. Fil-qorti l-prosekuzzjoni spjegat kif nhar it-tlieta li għadda anke kif kien żvera dan l-istazzjon kien hemm żewġ tirġiel feruti fi triq is-sikka Marsa Skala, żewġ Taljani ta' 52 sena u ta' 37 sena li ndarbu grafi barma li taqtaw bil-ponta. Il-prosekuzzjoni qalet kif meta mitkellem il-pulizija wieħed mill-vittmi qal li wieħed mill-allegat aggressuri kien Adan Said li jgħidulu Gattavi u miegħu kien hemm ieħor. Il-prosekuzzjoni spjegat kif il-Libjan huwa magħruf sew mal-pulizija u kien għadu kemm ingħata l-ħelsien mill-arrest 5 ijiem qabel. L-akkużati ġew arrestati f'inqas minn 24 siegħa. Il-Libjan ġie arrestat fil-klinika tal-Mosta f'Emmar biex jieħu l-kura. Fil-fatt fl-awla der viżibilment midrub bil-faxex ma jridu jsiequ. Li ħorġi arrestat f'San Ġwan f'appartament mhux tiegħu għax ipprova jaħrab minn ġo xaft. Huma ġew akkużati wkoll li serqu flus kontanti kellhom arma mingħajr liċenzja tal-Kummissarju tal-Pulizija u li żammew kontra ir-rieda persuni oħra. Il-Libjan separatament ġie akkużat li kiser il-kundizzjonijiet imposti fuqu f'każ ieħor minn maġistrat ieħor u li sar riċediv. Li ħorġi akkużat separatament li ma qobdiex l-ordnijiet tal-Pulizija li rifjuta li jagħti dettalji lill-Pulizija u li rrenda ruħu reċidiv. News kien preżenti għall-operazzjoni li saret mir Rapid Intervention Unit f'appartament fi triq San Mikil f'San Ġwan. Dakinhar tal-inċident News seta' jinnota ħafna demm mal-art anke fuq barra tar-residenza fejn seħħ il-każ. Skont sorsi tagħna aktarx il-każ hu marbut ma' droga u attività kriminali. Jason Zammita 47 sena minn tal-Pjetà baq jinżamm arrestat wara li tressa l-qorti akkużat bit-traffikar ta' droga. Fil-qorti ġie spjegat kif il-pulizija rċeviet informazzjoni li kien se jsir negozju ta' droga fl-istess lokalità. Aktar qabel fl-istqarrija l-pulizija qalet kif il-bieraħ għall-ħabta ta' nofsinhar il-pulizija ċirkondat ir-residenza tar-raġel iżda mal-induna bil-pulizija ipprova jaħrab u saħansitra der jarmi xi oġġetti fit-triq. Ir-raġel ġie arrestat u f'basket li kienet iġġor instabet madwar kilo sustanza suspettata kokaina kif ukoll ammont żgħir ta' sustanza allegatament eroina. Mill-investigazzjonijiet li saru jirriżulta li droga misjuba kieku laħqet inbiegħet fis-suq kienet laħaq valuta madwar 60,000 euro. Aktar tfittxijiet saru fir-residenza tiegħu fejn instabu diversi oġġetti relatati ma' traffikar ta' droga u ammont ta' flus kontanti. Filwaqt li akkużatu li sar riċediv, il-prosekuzzjoni qalet ukoll li droga allegatament instabet fuqu ħdejn il-klab tal-Pjetà Hospers FC li tagħmilha rejat għax huwa post fejn iltaqgħu iż-żgħażagħ. L-ispettur prosekutur Jonathan Patch qal kif il-jiem li għaddew l-akkużat kien involut f'argument li fih intuża mus u fidu kellu viżibbli xi qtajja. Id-diviża ma talbietx għal ħelsien l-arrest u talbet biex l-akkużat jingħata l-kura meħtieġa u qal ukoll kif jumejn ilu daħlu fuq id-dar u tawh xeba mus.